L-ammont ta' turisti li ġew f'Malta f'Ġunju ta' din is-sena żdied bi 8.6%. Dan meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Dan it-tarif irriżulta minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. It-total ta' turisti f'Ġunju kien ftit inqas minn 180,000. Kif mistenni, il-maġġoranza assoluta ta' turisti ġew Malta fuq btala. Żdiedu wkoll il-jieli li t-turisti għaddew f'pajjiżna. Fil-fatt kienu 1,350,000 il-numru tal-jieli li t-turisti għaddew f'Malta tul ix-xahar ta' Ġunju. L-infiq mit-turisti kien ilaħħaq il-160 miljun euro, żieda ta' 11% fuq is-sena li għaddiet. Minn barra dawk li ġew pajjiżna għal btala mal-14,500 ruħ ġew Malta għal raġuni ta' negozju. Dawk li ġew Malta minn stati membri fl-Unjoni Ewropea żdiedu bi kważi 10%. Fost dawk li ġew Malta, l-iktar etajiet komuni kienu bejn il-25 u l-44 sena. L-ikbar ammont ta' turisti ġew mill-Ingilterra u wara mill-Italja, il-Ġermanja u Franza. Żdiedu wkoll it-turisti minn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea. Il-Ministru tat-Turiżmu Edward Zammit-Lewis irreaġixxa b'mod pożittiv għal din l-istatistika. Dan ikun dovut għal diversi fatturi fosthom ukoll politika ta' gvern u investiment tas-settur privat. Jiena ngħid li dan għadu sostenibbli jekk narfu norganizzaw ruħna permezz ta' turiżmu ta' kwalità u turiżmu organizzat iva nistgħu nżidu aktar u konvint li se nżidu dan in-numru.